Għaddejjin l-aħħar preparamenti għal konferenza ġenerali annwali tal-Partit Laburista li se tibda l-ġimgħa permezz ta' workshop u mbagħad kompli u tingħalaq nhar il-Ħadd fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Il-Ħadd il-konferenza ġenerali annwali se titlaqqa fl-10 meta kulħadd hu mistieden biex jisma' l-messaġġ li se jagħti il-Prim-Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Il-President tal-Partit Laburista Ramon Attard irreferiet għal workshop li se jsir il-ġimgħa fis-6 ta' filgħaxija fejn dawk preżenti se jkollhom l-opportunità illi fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista jisemgħu leħinhom dwar ir-riforma li ħabbar il-Gvern fuq ir-rekwiżit tal-liċenzjar għal dawk kollha li jaħdmu fil-kostruzzjoni sabiex il-partit ikun jista' jagħmel is-sottomissjonijiet tiegħu lill-Gvern. Il-President tal-Partit Laburista tkellmet dwar kif nhar il-Ħadd se tkun okkażjoni miftuħa għal kulħadd. Propju ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista ser jiftaħ il-bibien tiegħu mhux biss għad-delegati għax statutorjament huwa rekwiżit li l-Konferenza Ġenerali jkollha l-attendenza tad-delegati tagħha iżda wkoll għall-membri kollha u għal dawk kollha li jixtiequ li jingħaqdu magħna. Finalment il-President tal-Partit Laburista fakret fl-attività tal-ewwel ta' Mejju li dalwaqt magħna. Dakinhar għal darb'oħra il-poplu mistieden jinġemma fil-Belt Valletta għad-diskors tal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela. L-attivitajiet però ser jilħqu mbagħad il-quċċata tagħhom fl-attività tal-ewwel ta' Mejju qed nistiednu l kulħadd sabiex jattendi għall-attività tal-ewwel ta' Mejju ser tkun festa għall-familja kollha u hemmhekk inkomplu nisimgħu il-viżjoni tal-Prim Ministru Robert Abela.